B'investiment ta' €1,000,000 f'San Vincenz de Paul ġie inawgurat Occupational Therapy Unit. Din it-taqsima hija parti miċ-ċentru ta' kura ġerjatrika. Waqt l-inawgurazzjoni, il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal kif il-Gvern qed jinvesti f'faċilitajiet tal-ogħla kwalità u sabiex jaqdu l-bżonnijiet tar-residenti biex jgħixu f'ambjent komdu. Il-ħaddiema illi jaħdmu hawnhekk se jkollhom ambjent sabiħ fejn huma jaħdmu imma fuq kollox il-faċilitajiet kollha neċessarji biex jagħtu support, jagħtu għajnuna lil persuni illi ikollhom bżonn is-servizz tal-occupational therapist. Il-Ministru Michael Farrugia innota kif dan l-investiment flimkien ma' oħrajn f'din il-faċilità sar waqt pandemija. Intqal kif dawn l-aħħar sentej il-Gvern ma qatx lura u kompla jġib il-qudiem l-interess tal-anzjani. Il-Ministru Michael Farrugia qal kif dan il-kumpless huwa mammar bl-aħħar teknoloġija fejn is-servizzi se jingħataw b'mod professjonali fil-kura tal-anzjani.